Wara li ftit tal-ġimgħat ilu l-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi lestiet il-proċess tal-għażla tal-kuntratturi għal proġett tal-estensjoni tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, it-tnejn fil-għaxija mistenni jibda x-xogħol fuq dan il-proġett b'investiment ta' 120 miljun euro. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Jim Borġ qal li dan l-investiment huwa l-ewwel tkabbir maġġuri tas-servizzi tal-emerġenza f'dan l-isptar minn meta nfetaħ 19-il sena ilu u mistenni jieħu 3 snin biex jitlesta. Ser nkunu qegħdin nirdupjaw il-kapaċità, id-daqs tad-Dipartiment tal-Emerġenza minn 35 għal 70 cubicle fejn allura inkunu nistaw nilqaw għal ħtiġijiet u l-sfidi illi mhux biss għandu iżda se jkollu pajjiżna. It-qassim ġie maħsub biex itejjeb idħulu l-ħruġ tal-pazjenti u l-effiċjenza operattiva tal-emerġenza waqt li se jżiedu wkoll ir-riżorsi għal kura tal-emerġenza pedjatrika. Min barra l-estensjoni tal-emerġenza, il-ħaddiema l-kuntratturi tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi se jibdew ukoll il-bini ta' taqsima ġdida l-kura akuta tas-saħħa mentali. Irridu naraw ukoll l-investiment fis-swali tal-psikjatrija. Is-saħħa mentali hija kruċjali u għal daqstant deċiżjoni li dan il-Gvern ħa hija propju illi jinvesti hawnhekk ġewwa Mater Dei. Xogħlijiet li jaraw iżjed minn 135 sodda eventwalment. Din it-taqsima se tinkludi wkoll ġnien terapeutiku biex il-pazjenti jkollhom ambjent tranquill li jgħinhom jirpiljaw. L-Isptar Mater Dei għafża li għalissa dħula l-emerġenza se jibqa' l-istess u li qed jallok aktar ħaddiema fiż-żona biex jiggwidaw lill-pazjenti. Fis-stqarrija l-Ministeru għas-Saħħa qal id-Dipartiment tal-Emerġenza eżistenti se jibqa' jopera b'mod sħiħ matul ix-xogħlijiet. Madankollu wħud mill-ispazji għal parkeġġ barra l-binja se jingħalqu. Matul l-istadji differenti tal-proġett se jkun hemm arranġamenti temporani għal parkeġġ u rotot apposta fejn il-pazjenti jkunu jistgħu jitniżlu mill-vetturi. Fakkar ukoll il-pubbliku li dawk li ma jkunux ċerti jekk id-diffikultajiet mediċi tagħhom mhumiex ta' emerġenza għandhom iċemplu l-helpline 1400.